Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Fil-ġimgħa li jiġi ċċelebrat il-Jum Dinji għall-Ġustizzja Soċjali, ittellet konferenza fil-Parlament Malti bis-sem ta' madwar 30 kelliem dwar il-qasam soċjali. Matul konferenza li kienet iddedikata lil żewġ persuni meqjusa tal-qalb li ħadmu għatih f'dan is-settur, Silvio Parnis u Robert Arrigo. Tkellmu bosta persuni li jaħdmu fil-qasam tal-ġustizzja soċjali, fosthom il-professur Andrew Azzoppardi, dekan tal-Fakultà għat-Tisħiħ tas-Soċjetà tal-Università, Oliver Scicluna, uffiċjal kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support, u Matthew Borch mill-Alleanza kontra l-Faqar. L-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia qal kif bħala pajjiż għandna 3 elementi li rridu nsegwu: l-obbligu lejn l-Istat, ir-rispett u l-protezzjoni tal-persuna umana u l-ħidma tal-Istat. Spjega kif fil-waqt li l-pajjiż jaħdem għatih biex ikompli jitjieb il-qasam soċjali. Ma rridux ninsew dawk il-persuni li ġieli jispiċċaw marginalizzati fis-soċjetà. Il-professur Andrew Azzoppardi qal kif bħala pajjiż għandna r-riżorsi u r-rieda u fil-waqt li mexjin fit-triq it-tajba xorta fadal ħafna xi jsir, fosthom dwar il-protezzjoni tal-ħaddiema u kif għandu jinħoloq mudell ta' welfare li joħloq inqas dipendenza. Intant il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon tkellem dwar il-qabża li saret fil-qasam tal-ġustizzja soċjali f'pajjiżna u semma kif dan il-Gvern qed jaħdem għatih biex ikompli jgħin lil minu batut, fil-waqt li saħħaħ dan il-qasam bilan li jgħin aktar persuni fis-soċjetà.